Il-ġimgħa filgħodu fis-sala tal-Imġar Farmers Cooperative Society Limited, is-Segretarjat Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali u d-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura nedew żewġ skemi ġodda immirati biex jgħinu lis-sajjieda Maltin u Għawċin ħalli jnaqsu l-ispejjeż tal-operat tagħhom. Ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, id-Direttura l-Akwakultura Dennis Kallejja qasam aktar tarif fuq iż-żewġ skemi u ħeġġeġ lis-sajjieda biex jagħmlu użu mill-fondi allokati ta' 100,000 euro. L-ewwel skema hija proprju mirata lejn dawk is-sajjieda li għandhom bastimenti tal-injam li jaqgħu taħt il-kategorija ta' luzzu, firilla, kajjik jew fregatina, fejn prattikament aħna minnaħa tagħna nkun qegħdin ngħinu fl-ispejjeż tal-operat u l-manutenzjoni ta' dawn il-bastimenti. It-tieni skema se tkun qed tara li jiġi provdut apparat sostenibbli bħal pinġers jew xbiki li għandhom il-malja aktar minn 33 mm ħalli l-ħut iż-żgħar ma jinqabadx, kif ukoll ħbula magħmulin mill-qaleb. It-tieni skema li propju qegħdin inniedu hawnhekk illum hija skema mmirata biex tipprovdi apparat u tagħmir li huwa meqjus sostenibbli. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli Alisha Buġejja Sajd elenkat kif skemi bħal dawn ikomplu jagħtu dawl fuq l-impenn li dan il-Gvern għandu lejn is-sajd u s-sajjieda Maltin u Għawċin. Il-budget wera biċ-ċar kemm aħna s-settur tas-sajd huwa l-qalbna u għalhekk ħanibqgħu ninvestu fih. Illum ħabbarna żewġ skemi oħra dik sabiex ngħinu dawk is-sajjieda kollha li għandhom id-dajjes tal-injam sabiex anke nkomplu nieħdu ħsieb il-patrimonju Malti fejn tidħol il-luzzu fejn jidħol il-kajjek. Jiena ma nimmaġinanix pereżempju ninżel Marsa Xlok u ma narax dak it-tip ta' dajjes. Dawn id-dajjes tista' tgħid huma mfittxija ħafna mill-eluf ta' turisti li anke jżuru pajjiżna. Naħa l-oħra mbagħad l-iskema l-oħra qed titkellem fuq irkabti ambjentali. Dawk kollha li huma eliġibbli jistgħu japplikaw mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura bejn l-20 ta' Novembru u 3 ta' Diċembru, fejn l-applikazzjonijiet se jkunu qed jintlaqgħu f'wieħed mill-uffiċini tal-ħadd tal-ħut f'Malta Għawdex kif ukoll fl-uffiċini tad-Dipartiment fl-Ammieri.